mudlam tal-fidi għall-għaqda mal-maħbub tagħha. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti, ejjew nitolbu maħfra lill-Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Inti li għaddejt minn fostna, tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd, mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti li ma tridx il-mewt tal-midneb, imma li jindem u jgħix, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lin Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti tajtna fil-is-saċerdot San Ġwan tas-Salib, b'eżempju mill-isbaħ taċ-ċaħda sħiħa tagħna nfusna u ta' mħabba kbira għas-salib. Għamel li ngħixu dejjem bħalu biex naslu li narawk wiċċ imwiċċ fil-glorja tiegħek ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' bin Sirak. F'dak iż-żmien qam isu nar Elija l-profeta u kelmtu kienet taqbad bħal ħuġġieġa u ġib fuqhom il-ġuħ u fil-ħeġġa tiegħu ċekkinhom fil-att. B'kelmet il-mulej għala is-smawiet u 3 darbiet niżżel ukoll in-nar. Kemm kont imsebbaħ Elija fi ġubijietek u min jista' jiftaħar daqshekk. Kont meħud f'rifnu tan-nar, f'karru biżwiemel tan-nar. Int li kien miktub għalik li kellek iċċanfar għal żmien biex tberret għada Alla qabel ma jħeġġeġ, biex iddawar qalb il-missier lejn ibnu u biex terġa' tqajjem tribwijiet Ġakobb. Imberkin dawk li jarawk u dawk li raqdu fl-imħabba, għax żgur li aħna wkoll ikollna l-ħajja. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali. Reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti. Reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti. Orajta Iżrael, għati widen, int li qiegħed fuq il-kerubini, għajjem il-qawwa tiegħek u ejja ħassalvana flimkien. Reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti. Erġejja Alla tal-eżerċti, ħares mis-sema u għara, u żur il-din id-dilja, hu ħsieb dak li ħawlet lemintek, ir-rimja li inti kabbart għalik flimkien. Reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti. Ħatkun idejk fuq il-bniedem tal-lemintek, fuq il-bniedem li inti saħħaħt għalik. Aħna ma nidbedux minnek, roddinna l-ħajja u aħna insejħu ismek flimkien. Reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti. Ħejju t-triq tal-mulej, id-drittaw il-modijiet tiegħu. Il-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, waqt li Ġesu kien nieżel minn fuq il-muntanja, id-dixxipli staqsewh, mela kif jgħidu l-kittieba li l-ewwel għandu jiġi Elija? U weġibhom, Elija jiġi iva u jerġa' jqiegħed kollox f'postu. Imma ngħidilkom Elija ġaġi u huma baqgħu marfuħx, imma ġibu ruħhom miegħu kif oġobhom. Hekk ukoll bin il-bniedem għandu jsofri minnhom. Imbagħad id-dixxipli fehmu
li hu kien qiegħed jgħidilhom għal Ġwanni il-Battista. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Kemm il-darba jiġrilna fil-ħajja tagħna li nitraskuraw l-iktar affarijiet importanti u minflok nintilfu fuq ħafna affarijiet li mhumiex ta' tant importanza. Kemm hu faċli illi ninġarru mit-taħbit mill-aljenazzjonijiet tal-ħajja. U dan jiġrilna, kif nistgħu nissopponu, l-aktar fejn tidħol il-fidi tagħna. Insibu ħina l-kollox. Imma ftit li xejn għandna ċans biex nieħdu ħsieb tal-fidi tagħna, ta' dak illi aħna nistqarru. Bħad-dixxipli tal-Vanġelu tal-lum, xi drabi aħna wkoll ma nifhmux x'qiegħed jgħidilna Ġesu. Anzi lanqas biss nisimgħu leħnu. It-taħbit tal-ħajja, l-istorbju f'ħajjitna jistgħu jagħmluna torox għall-kelma tal-Alla. U l-ħasra hija il-mulej għandu tant x'jgħidilna. Jiġrilna li l-messaġġ tiegħu jibqa' għaddej minn fuq rasna. Bħalma ġralu l-poplu Iżraelita. Alla kien wedhom il-miġja tal-Messija meta ġie ma ndunawx bih. Ġie f'daru u niesu ma laqgħuhx. Ma rfux is-Salvatur imwiegħed meta waqqaf it-tinda tiegħu, ir-residenza tiegħu fost residenti oħra. Alla kien wieħed lil profet Elija li kien se jerġa' jiġi. U reġgħu ma ndunawx. U reġgħu ma ntebħux bih. Dan hu li rid ifisser Ġesu fl-Evanġelju tal-lum meta lid-dixxipli qalilhom ngħidilkom Elija diġà ġie u ma rfuhx. Imma għamlulu kull ma ġobhom. Ġwanni l-Battista, il-prekursur ta' Kristu, kien ġie jipridka l-messaġġ tal-indiema, il-konverżjoni tal-qalb. Iżda fil-laqgħa tagħhom miegħu in-nies naqsu milli jarfuh bħala l-Elija li kellu jiġi. U hekk Ġwanni l-Battista ġie miċħud, ġie mwarrab u maqtul. Ħafna drabi aħna f'ħajjitna jiġrilna l-istess. Ma nindunawx bil-mulej minkejja li jkun viċin tagħna. Joffrilna l-kelma tiegħu, imma nonqsu milli nħalluha tħeġġiġna u tajjixna. Ma narfuhiex bħala l-kelma tas-sewwa li tipprova tigwidana u tmexxina. Nonqsu mill-fiduċja tagħna fiha. Ġesu qiegħed joffrilna lilu nnifsu wkoll fis-sagramenti, speċjalment fil-qrar fl-Ewkaristija mqazza. Però kemm qegħdin nibbenefikaw minnu. Illum l-Evanġelju qiegħed allura jistedinna biex inħarsu lejn il-wedijiet tal-Alla, il-kelma tal-Alla u r-rida tal-Alla u niskopru l-għan veru ta' ħajjitna. Dan jottu koll aktar bħalissa meta qegħdin inħejju ruħna għall-festa tal-Milied li suppost fiċ-ċentru tagħha ta' din il-festa hemm il-persuna ta' Ġesu li bent Alla magħmul bniedem. Kemm hu faċli li nkunu aljenati u nikkonċentraw l-attenzjoni tagħna kollha kemm hi fuq tant u tant affarijiet oħra u mhux fuq it-tarbija Ġesu. Noqogħdu attenti li ma nitilfuhx. Jalla illum niftħu widnejna, moħħna u qalbna biex nisimgħu b'attenzjoni il-leħen ta' Ġesu. Waqt illi qegħdin infaħru l-Alla llum għaliex għoġbu jagħtina lil San Ġwan tas-Salib
biex jurina it-triq li twassal għall-laqda dejjem aktar sħiħa malla, ejjew nitolbuh il-grazzja li nitalmu nożżu iskiet u l-ġabra fost it-taqlib u t-taħwit kollu tal-ħajja tal-lum. Tħalli qatmu lej, il-Knisja tiegħek nieqsa minn qlub ġenerużi lesti li jħallu d-dinja u kull ma għandhom biex jgħixu ħajja ta' kontemplazzjoni u ta' talb għall-glorja tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati lil dak kollha li kkonsagraw ħajjithom għalik biex jgħixu fis-skiet u l-ġabra, ħalli bħal San Ġwan tas-Salib jisimgħu il-kelma tiegħek f'qalbhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biddel fi ġranet kollhom dija li jelimu dlama ta' dawk li jinsabu imġarbin bil-hem u n-niked kbir minħabba id-dnubiet tal-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Daħħal filena ta' dejjem lil ħutna l-mejtin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nissel fi qlubna fidi soda, koll entużjażmu li bla qiegħda timbuttana għall-imħabba vera talla u taħutna l-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla li tista' kollox għanqalna bl-eżempji sbieħ ta' San Ġwan tas-Salib biex bħalu nħobbu s-skiet u l-ġabra u nkunu bħalu nies tas-sema u ta' Alla bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla li tista' kollox, ilqa' l-offerti li aħna qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' San Ġwan tas-Salib biex il-ħajja tagħna tkun taqbel ma' dak li jitlob minna l-misteru tal-fidwa li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Amen. Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisuħaj lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħaj. Għax il-qaddisin li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewit, jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-aġeb. Għax bija inti terġa' sejjaħ il-bniedem għal dusija li fija sawwartu fil-bidu u terġa' iddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Il-mulej Alla tal-eżerċti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qudussija. Għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek xisiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Illi meta kien serjenata biex mir-raħibati għal-ħobs radlek il-ħajr, birku qasmu taħ li d-disċipli tiegħu qal.
خذوا كلوا الكل من dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr. Taħ li d-disċipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti l-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan. B'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Biċ-ċoħon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilla li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek, imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħen għallina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Arustaħa San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Ġwan tas-Salib mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. Daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba feħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek ħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. Tħares lejn nubitna iżda ħares lejn il-fidi ta' Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' Alla li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħidnu bit-tad-dinja atina il-paċi. Dan hu il-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla, inti f'San Ġwan tas-Salib u rejtina b'mod tal-għaġeb xi jfisser għalina il-misteru tas-salib ta' ibnek. Fit-tieba tiegħek għatina li bil-qawwa tas-sagrifiċċju li ċċelebrajna nkunu fidili fir-rabta tagħna ma' Kristu u naħdmu fil-Knisja s-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen. Bulej magħkom U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru li ben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Nixtiequ nafżawkom li bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tbieħ id-djarju għas-sena d-dieħla kif ukoll notebook li jista' jintuża minn sena l-oħra. Biex tixtri l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel 2590 6208 mit-2 sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar. L-Assemblea ta' din is-sena l-2024 hija mmarkata mhux biss bħarsa lura lejn dawn l-4 snin li fihom ħdimna bħala Knisja li tilqa, li tisma', li takkompanja u li toħroġ. L-Assemblea ta' din is-sena l-2024 hija mmarkata mhux biss bħarsa lura lejn dawn l-4 snin li fihom ħdimna bħala Knisja li tilqa, li tisma', li takkompanja u li toħroġ f'outreach għal tant realtajiet fostna, imma wkoll bħarsa mimlija tama lejn is-sena tal-ġublew, is-sena 2025. Waħda mill-affarijiet li laqtuni ħafna f'din l-esperjenza ta' komunjoni u ta' komunità kienet il-fatt li aħna u nitolbu u niddiskutu kif se nkunu sinjal ta' tama, l-Ispirtu mexxina biex nifmu li anke nkunu preżenza ta' ferħ, preżenza radikali li terġa' tfittex l-eruq tagħha, preżenza li tkun ta' rikonċiljazzjoni u preżenza wkoll li tieħu ħsieb il-fqir. Wara dan il-proċess ta' 4 snin ta' Knisja waħda vjaġġ wieħed, proċess li jikompli għall-Knisja lokali kollha. Matul din is-sena iffukajna fuq Knisja li toħroġ u b'mod partikolari stidinna lill-Knisja kollha, il-membri kollha tal-Knisja li kull min xtaq biex jipparteċipa f'16 konverzazzjoni spiritwali fuq temi li jmissu il-ħajja tal-Knisja imma anke fuq temi li jmissu l-ħajja tas-soċjetà.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' it-talb tagħna, eħlesenna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubijietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Fl-ewwel misteru nikkonsidraw meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna lik isma' t-talb tagħna. Dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Fit-tieni misterju minn tal-feħ nikkonsidraw meta Sidna Marija marret iżżur lil qaribita Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna li kisma talb tagħna, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-iktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Fit-tielet misterju minn tal-fern nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlista mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna li kisma talb tagħna, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-iktar li jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misterju tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju.
Bissirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema egda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimdija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimdija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimdija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimdija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimdija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimdija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima ammen. lik Marija bil-grazzja mimdija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima ammen. lik Marija bil-grazzja mimdija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima ammen. lik Marija bil-grazzja mimdija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimdija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santismorina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubijietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l kollha speċjalment dawk l-iktar li jeħtieġu il-ħniena tiegħek. Ħames u l-aħħar misterju tal-fehm nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem isabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatik, ikun li trid inti fis-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Slima ammen. lik Marija bil-grazzja mimdija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimdija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima lik ammen. Marija bil-grazzja mimdija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima ammen. lik Marija bil-grazzja mimdija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimdija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimdija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima ammen. lik Marija bil-grazzja mimdija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima ammen. lik Marija bil-grazzja mimdija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa
imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kberkin di fost n-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imberkin di fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Libenu, lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo Rina l-inti jomna li kismat tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubijietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik, lilek ingħajtu għaliex aħna turrufnati u li tefa. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmugħ. Ejja mela avukata tagħna, dawallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Orina wara dan it-turrufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Tlopalina Qaddis Omma Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli tritint kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberkin di fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Għall-erwieħ tal-purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jistrieħu fil-paċi. Amen. Litanija Lawretana, mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qajt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Bissir eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omma Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla tebba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalija. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini.
Verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddieshom Alla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbu li ngawdu dejjem fis-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-mqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qdajja tas-sema. Itfa fil-qawwa tal-Alla, fil-qieħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-fidi, arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għaddi Giuseppe kummissiera lina l-kon, mexxina fi triq il-ħajja, aqlanna l-grazzja l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turroccu. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteri tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin tiegħu kollha.